Tul 2020 il-Gvern se jaħdem biex jiftaħ missjoni diplomatika ġdida fl-Amerika ta' Isfel. Dan hekk kif Malta m'għandha l-ebda rappreżentanza f'dan il-kontinent u nħasset il-ħtieġa li jiżdiedu l-kuntatti fil-qasam politiku sabiex eventwalment jiġi wkoll iffaċilitat il-kummerċ. Ħabbar dan il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Promozzjoni tal-Kummerċ Carmelo Abela f'konferenza tal-aħbarijiet marbuta mal-miżuri li ħabbar il-Gvern fil-Budget 2020. Il-Ministru semma kif dan huwa eżempju ta' kif Malta qed tkabbar il-ħidma diplomatika tagħha madwar id-dinja. Ħidma diplomatika li fl-aħħar xhur il-ftuħ ta' Kummissjoni Għolja ġewwa l-Ghana. Aħna bħala Ministeru inħarsu lejn l-iftuħ ta' ambaxxata bħala investiment li l-pajjiż qed jagħmel mhux biss mill-aspett politiku diplomatiku ma fuq kollox mill-aspett kummerċjali. Sena d-dieħla wkoll il-Gvern se jkompli għaddej bil-ħidma biex pajjiżna jikseb siġġu mhux permanenti fuq il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda għas-snin 2023 u 2024. F'dan l-isfond se tissaħħaħ l-Ambaxxata Maltija fin New York kemm biex tissaħħaħ l-infrastruttura kif ukoll ir-riżorsa umana. Il-Ministru qal ukoll li tul is-sena li ġejja pajjiżna se jiftaħ ambaxxata Maltija fil-kapitali Ġappuniża Tokyo. Dan hekk kif fl-aħħar snin issaħħew sew ir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi. Tant li pajjiżna fl-aħħar sena rreġistra surplus kummerċjali ta' 83 miljun euro fil-kummerċ mal-Ġappun, filwaqt li ċifri oħra juru żieda qawwija fit-turiżmu bejn iż-żewġ pajjiżi. Għandna trade balance favur pajjiżna meta wieħed jara kemm nimpurtaw u nesportaw diġà hemm suċċess li qed naraw li pajjiżna għandu viżavi l-Ġappun, anki s-settur turistiku qed jibbenefika u qed iżid. Fl-Afrika ta' fuq, il-Ministru Abela qal li l-Gvern ta' Faħarstu għal ftuħ ta' konsolat fil-Marokk u huwa maħsub li din tkun tista' tibda topera fl-2020. Il-Ministru Abela qal li bil-ftuħ ta' rappreżentanzi diplomatiċi f'postijiet li s'issa Malta ma kellix rappreżentanza qabel qed isservi żjed fajnuna konsolari lill-Maltin u lill-komunità kummerċjali. Bekk il-Gvern mhux biss qed jippremja l-bżulija iżda qed jiffaċilita biex il-Maltin ikomplu jiksbu suċċess anke barra minn Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.